Il-lejla fuq Once hija x-xandar programm ieħor mis-sensiela brillanti bl-isfida issa tkompli tikber. Joseph Ketkuti qal li fil-programm tal-lejla wieħed se jistenna spettaklu mid-dinja tal-film su ħafna emozzjonijiet. Se jkompli jispikka talent lokali ġdid diversi kapolavuri mużikali u erjed brillanti. Illum semifinali oħra, fil-fatt illum ħatkun semifinali sabiħa mens, għaliex ħatkun brillanti goes film, fejn semifinalisti tagħna ser jaħduna biex noħolmu soundtracks żbieħ ta' ħafna films immortali u sema u jagħmluhom tagħhom. Ovvjament illum ħajkun hemm xi ħadd illi jifraħ għax jirbaħ ikun il-maestro tal-lum, ħajkun hemm xi ħadd ukoll illi ser jippakkja u jmur id-dar. U bħalma jkun dejjem brillanti, dejjem ikun hemm il-kolpo di xena dejjem jinqara dak li inti qatt ma tistenna li se jinqala, però anka infakkar il-telespettatori tagħna wkoll illi infetħu l-applikazzjonijiet għas-sensiela li jmiss ta' brillanti ħad tkun brillanti goes dance, ġifieri kull min għandu xi tfal u xi nipotijiet illi jisfnu jew inkella f'xi disċiplina kemm ballet, kemm hip-hop, kontemporanji, modern. Waħidhom jew anke bħala koppja japplikaw iċemplulna japplikaw jitlhom kif fuq is-sit ta' brillanti jew kellha fuq 9922-9011 u ovvjament juruna it-talent tagħhom. Aħna bħala Stazzjon One f'Gburin li ma niċċarġaw l-ebda application fi għaliex idejna miftuħa dejna beraħ għat-talent kollu li għandna f'Malta. F'dan il-każ fis-sfin. Għalhekk inħeġġu ħafna Maltin japplikaw u ovvjament jaraw il-programm tal-lejla għaliex ħajkun hemm ħafna emozzjonijiet, ħafna sorpriżi, ħafna li jagħmel il-programm brillanti. L-appuntament tagħna l-lejla huwa għal-programm brillanti li se jxandar fit-8 nofs fuq One.